L-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti attakkat il-falliment persistenti tal-awtoritajiet biex jindirizza l-problemi li qed jaffaċċjaw ħaddiema li jaħdmu l-qorti u ssiet li s-sistema tinsab f'xifer ta' kollas. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li l-Ministru Jonathan Attard għandu jerfa' r-responsabilità għal dan kollu. Fi stqarrija miktuba b'mod skiet l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura u ssiet li sakemm l-imħalfin u l-maġistrati ma jingħatawx riżorsi adekwati u ħaddiema kompetenti, il-Ġudikatura mhux se tkun f'pożizzjoni li tagħti ġustizzja fi żmien raġonevoli. L-Assoċjazzjoni żiedet tgħid ukoll li l-istruttura tal-pagi mhix attrajenti u għalhekk din l-istruttura mhix tattira ħaddiema kompetenti u mħarġa sew. Dan fil-waqt li l-mentat dwar il-fatt li l-awtoritajiet qed jonqsu milli jindirizzaw bi pjan fit-tul il-problemi akuti fih dan il-qrati, problemi li ilhom snin jistemmew u li l-gvern m'għamel xejn dwarhom, li ma problemi issa tant huma l-bogħod minn livelli aċċettabbli li l-assoċjazzjoni qalet li l-qrati qegħdin f'xifer il-kollas. Sakemm l-awtoritajiet ma jinvestux bis-serjetà f'ħaddiema kompetenti u riżorsi adekwati, il-Ġudikatura qatt ma tista' tipprovdi s-servizzi li huma mitluba u mistennija minnha. Kompli tajt l-Assoċjazzjoni tal-Imħalfin u l-Maġistrati. Intant, n-numru ta' persuni f'karigi għolja fil-qorti li tkellmu ma' Net News għalulna li f'dawn l-aħħar snin ġew impjegati diversi persuni mingħajr il-ħiliet neċessarji li b'impjiegi ingħataw mill-Ministri, waqt li numru ta' persuni kompetenti għażlu li jitilqu mill-qorti u jsibu impjieg ieħor